Il-President ta' Malta, George Vella, esprima tama li naslu f'punt fejn kulħadd jifhem l-importanza tal-ambjent naturali li hawn madwarna. Il-President qal dan waqt li kienet jitkellem waqt iċ-ċeremonja tal-għod tal-Premju Bonamico 2021 fil-Palazz ta' San Anton. Dan il-premju annwali organizzat mill-Awtorità għar-Riżorsi u l-Ambjent l-ERA jagħti ġieħ lil dawk li mill-azzjonijiet u mill-kisbiet tagħhom qed jagħmlu ġid lejn l-ambjent Malti. Il-President George Vella esprima x-xewqa li l-poplu Malti dejjem jieħu ħsieb l-ambjent ta' madwarna biex igawdu l-ġenerazzjonijiet futuri. Il-President Malti feraħ lir-rebbieħa ta' din is-sena Konstantino Mifsud u Luis Vella li tnejtaw kontribut kbir fil-qasam ambjentali f'pajjiżna għal kif huma kellhom ir-rwol importanti li qajmu kuxjenza dwar il-ħsara tal-impatt negattiv li t-tniġġis tal-ambjent jikkawża kemm fuq il-kwalità tal-ħajja kif ukoll tal-wirt naturali ta' pajjiżna.